ċifri tal-Uffiċju Nazzjonali tal-Istatistika juru li minn aktar minn 7.000 persuna jirreġistraw għal-xol matu l-Amministrazjoni Nazjonalista l lat ta persuni jificċu mpiek niżel il-lum għal anqas minn 2.500. Dan u n- numru ta persuni jirreġistraw għal-xol li għal-xar wara liħor ba' għal-jireġistrat naqis. F'Awwissu li għadda l-persuni jirreġistraw għal-xol għal-2489. Dan metam qabel ma l-istess xar s-sena li għaddit meta kienu 3261 persuna li għati fitxun piek. Xar li matullu kienem tnaqqis kbir gbir metam qabbel ma s-sena 2016. Dan ifisser li bejna wissu ta s-sena l-ohra u ta din s-sena, b'kollox kienem tna ta 718 il-persuna fuq il-kodba ta dawk blajn piek ma l-agenzija Jobs Plus. Bix wara li ntlaħqet il-mira li l qatjon os taħt 3000, issa għet i kompli nizel saħan sitra taħt l-2500. Rekord tal inqasrata ta' qat f'kull zmin li maltijaw kol fost il-pajizi fl-Unjoni Ewropea bil-inqas rata ta' qat. it kien mifrux fil-kategoriji kolla ta' dawk li kienu edin jir-reġistraw għal għajra jir n-nisa li kienu ilom jir għal-aktar minn sena. L-akbar t-naqis kien jir fost dawk li kienu ilom jir-reġistraw għal għal-anqas minn 21 ġema. Iċifri u kol t fil-qat tal-persuni bid dizabilita li matula għu naqsu b-tlita u sabajnu ħra.